These church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa u l-ġurnata tajba kemm hu sabiħ li bħalissa f'dawn il-ġranet tal-miliet qed niċċelebraw din il-ġrajjek sabiħa tal-imħabba ta' Alla lina. Kemm hija grazza kbira li narfu li dan Alla jħobbna tant li tagħna saħansitra l-Ibnu Ġesu biex ikun fostna kif se ngawduh anki issa f'din il-qudiesa permezz tal-kelma tiegħu u permezz tal-Ewkaristija. Ejjew niftħu qalbna lih dalgħodu, nħalluh jidħol fil-qalb tagħna, nħalluh ikunu l-gwida tagħna, nħalluh ikunu l-paċi tagħna. Ejjew għalhekk nitolbuh ukoll li nfasslu ħajjitna fuqu, fuq l-esperjenza tiegħu. Nitolbuh bil-qalb jadirna fl-infedeltà tagħna fil-momenti li mhux dejjem ħabbejnieh biżżejjed. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Jew flimkien infaħru lil Alla, glorja lil Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art lil-bedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġiek. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nobit tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej għad id-dawl lilna l-koll u dejjem kebbes il-qlub tagħna bid-dija tal-glorja tiegħek biex qatt ma nieqfu narfu s-Salvatur tagħna u li naqdu bis-sewwa tiegħu Ibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, jekk tafu li Alla huwa ġust, tafu wkoll li dawk kollha li l-emil tagħhom huwa ġust huma imnislin minnu. Araw bliema għożża ħabna l-Missier, nistgħu nissejħu ulit Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna ulit Alla
Imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. U intom tafu li Ġesu der biex ineħħi dnubiet u li ma hemm l-ebda dnub fih. Kull min jammar fih ma jidnibx, iżda kull min jidneb lil Ġesu la raħ u lanqas arfu. Il-kelma tal-mulej. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-aġeb. Ġibitlu ir-rebħa il-leminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Flimkien, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna. Lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li talla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġesu riesaq lejh u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih qedtilkom, warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni. Għax jien kienu qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nammet bl-ilma biex hu jkun marraf lill-Iżrael. Ġwanni xiet għalih u qal: Jiena rajt l-Ispirtu niżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bil-ħaqq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħtni nammet bl-ilma u stess qalli fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dan hu li jgħammed bl-ilma u bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xett dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm hu sabiħ li aħna nagħtu spazju lill-Alla fil-ħajja tagħna, speċjalment permezz tal-quddiesa, għax il-quddiesa tinkoraġġina ħafna. Il-quddiesa tgħinna bil-kelma tagħha biex verament nagħmlu l-qalb għaliex il-kelma tal-Alla hija esperjenza tal-Alla tal-imħabba tiegħu u ta' dak li jixtieq jgħaddilna. Kemm hu sabiħ illum li San Ġwan qed jgħidilna araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Xi grazzja kbira. Dalgħodu jiena nerġa' naraf għal darb'oħra li dan Alla huwa missier tiegħi u li jien indukrat minnu. Jgħidilna Ġesu Alla l-missier jieħu ħsieb ta' sfur, possibbli ma temminx li inti tiswa ħafna aktar mill-safar għal Alla, iktar u iktar meta taf li verament dan Alla fl-imħabba tiegħu mhux biss sar bniedem, imma saħansitra ssallab għalija, miet għalija, bagħat għalija. Kemm grazzja kbira li jiena nista' verament nagħmel kuraġġ fil-ħajja tiegħi bl-imħabba li Alla għandu għalija. U din hija l-grazzja. Anki jekk stess mhux dejjem insiba faċli, għax kif jgħid hawnhekk stess, il-dawk li l-emil tagħhom huwa ġust huma mnislim minnu, imma mbagħad id-dinja ma tarafniex
għax ma rfitx lilu. U mhux l-ewwel darba li nsibu għajib sa kultant, anke biex ngħixu tajjeb l-ewwel qed hija sfida kontinwa. Anke għaliex kultant kif ngħidu, tara l-ħadd ieħor kważi jagħmel ħażin u qisu jirbaħ u qisu sejjer tajjeb u qisu jinnexxielu. U aħna li nkunu qed ngħixu tajjeb ħafna drabi tittakkes lek innifsek, tittajt lilek innifsek, imma tinduna li verament anki id-dinja mhux tiegħek, id-dinja ma tarafx kif taraf int il-ħajja, id-dinja għandha udijat oħra, għandha viżjoni oħra. U inti permezz ta' Ġesu għandek din l-esperjenza ta' Alla li jgħinek tħares lil hemm minn ħafna mill-ġrajiet tal-ħajja tiegħek. Ma fl-istess ħin tgħinek tifhem din il-kelma tal-Alla li dan Alla verament jista' jigwidak fit-tajjeb. U għalhekk imbagħad ikompli jgħid aħna issa u li Alla imma se nkunu l-qudiem mhuwiex rivelat lilna, ma dan kollu nafu. U din hija garanzija tal-kelma tal-Alla li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Din is-sabiħ tal-esperjenza tagħna bħala Nsara Ħuti. Kemm grazza kbira li aħna nafu li dan Alla se nkunu bħalu. Mhux ta' bxejn insibu fil-Levitiku li Ġesu li Alla jgħidilna jiena qaddis, intkom tkunu qaddisin bħali. Kemm grazza kbira li Alla fl-imħabba tiegħu ridna bħalu. Mhux ta' bxejn San Pawl jasal biex jgħid din ir-rieda tal-Alla il-qdusija tagħkom. Mhux b'dover, mhux b'responsabilta, daqskemm bi grazzja tal-Alla tal-imħabba tiegħu u jixtieqna li ngħixu din l-esperjenza tal-Alla li l-istess ħajja tal-Alla. U dak jagħmlilna ħafna ħajja għalina, dak jagħmlilna verament fit-triq taċ-ċertezza f'din it-tama li anke din is-sena tal-Ġublew tant qed nittamaw li aħna jkollna din it-tama fl-imħabba tal-Alla lina u fil-fatt li se jwassalna biex ingawdu lill-Alla għal dejjem, però din l-esperjenza sabiħa tgħinna mhux biss għal wara l-ħajja, imma anke għal din il-ħajja. Għax ikollna ċertu kwalità ta' għejxin fil-ħajja tagħna, fejn nażlu t-tajjeb, fejn nażlu dak li jista' jgwidana fit-tajjeb. U din hija grazzja kbira Ħuti, din hija grazzja kbira. U għalhekk kemm hu sabiħ meta anki fil-Vanġelu smajna lil San Ġwan jgħid dan hu li kellu jiġi, dan hu li ġejt għalih jien, però jien naqqas jistħoqli li nħollu l-offil tal-qorq tiegħu, dan hu Alla li verament ġej fostna, ġej biex waslinna din l-imħabba tal-Alla u aċċettawha. U hawnhekk San Ġwan propju jipprova jgħinna nifhmu li hu ġie qablu biex iwassal din l-esperjenza ta' din l-imħabba tal-Alla fil-persuna ta' Ġesu. Dan hu ġrajiet sbieħ li qed niċċelebraw bħalissa fil-miliet, dan hu ċelebrazzjonijiet li aħna Alla ngawdu, mhux ċelebrazzjonijiet ta' barra, tal-festini, tal-festi, tal-mixela, tal-ikel, imma din l-esperjenza ta' din l-imħabba ta' Alla lina li nduquha u ngħixuha u naraw verament x'differenza tagħmel fil-ħajja tagħna. Jalla li dawn il-festi tal-miliet iħallu fina xi ħaġa sabiħa li jmexxuna fil-kumplament tal-xenat li bdejna u li għadna qed ngħixu. Ejjew verament inħallu l-Ġesu imexxina fiha. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej l-ewwel talina l-insara. Ħalli dawn il-ġranet tal-miliet ikunu ta' grazzja lina biex narfu din l-imħabba ta' Alla lina u nwieġbu b'ġenerożità għal dak li qed isejħilna għalih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk l-insari li huma persegwitati fil-pajjiżi tagħhom. Għatihom il-grazzja mulej li jsibu verament gvernijiet li jgħinuhom jerġgħu jsibu d-dinjità tagħhom u jħarsuhom minn kull ħsara u minn kull deni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fir-rispett u fl-imħabba tagħna. Għatina l-grazzja li frotta din l-imħabba ikollna l-preżenza sabiħa tiegħek fostna fid-djarna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li huma muġuha, li huma batuti, li huma mdejqin. Għatihom mulej il-paċi tal-qalb tiegħek ħalli verament anki huma jistgħu jsibu il-konsolazzjoni tal-imħabba tiegħek. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej ukoll għal dawk li wednihom it-talb tagħna, ħarishom int u għejnhom int, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatjom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. jistrieħu fis-slim. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tagħna biex bihom niksbu f'dawn il-misteri tas-sema dak li nistqarru b'fidi bil-qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr bi Kristu ibnek. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnieh fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni. Nissel minnek qabel kull żmien, bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-qolin kollu, irreġġana lura fit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smawit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smawit. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa dan Ġesu li ġi fostna bħala bniedem
U dan l-istess Ġesu bimħabba lina miet fuq is-salib, issa wkoll bimħabba kbira qed joffri lil nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan huwa Alla li jħobbna daqshekk. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqadha fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-kol nitolbuk. Għata lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju permezz tat-talba li għallimna Ġesu, impoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna li jħobbna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għafferli, Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla, int qarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek biħsess li tħejjew tajjeb għalih bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku l-mulej, nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw bliema għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu
biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti omna, għalik isma' tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma' tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbarkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missier, libera l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffridna d-nubitna, eħlista minna tal-infen, u l-ġenna l-arweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sida Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubitna, palma nafru lil minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-demi. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija, bil-grazzja Marija l-mulej miegħek, barkin fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffridna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-arweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija,
meta Sidna Ġesu ġie mobbi bl-għowda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna, palma nafru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santis Mawri li inti omna, għalik isma tal-btana Ġesu li twelet għalina, li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlista minna tal-infen. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aħtar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie misallab fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna palma nafru lil-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa, umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, berkin di fost nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tammatana. Slim għalik li knajdu li xaħna turufnatu li teva, li let nitnedu aħna nibkunu f'danu jittadmu. Ejja mela avukata tana dawwalina u kleniti jek tal-ħnina. Urina wara dan it-turuflament il-ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smawit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-dejjem. Slim għalik Marija bil-grazza Marija l-mulej miegħek, mberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. jistriħu ma fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, Kristu mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattab tagħna, Kristu il-qattab tagħna. Missier Eterna Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om tal-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana tal-ministra minn l-ewwel ħteba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Għafrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li jenna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġerraw fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarrisu fid-dej,
u għarus tal-Verġni Marija li l Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Paul Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġib ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqassa tiegħu, imbirek id-dem ħażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Arus għas-sisbu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu.